F'artiklu fil-ħarġa tal-ġimgħa tat-Times l-eks pubblikatur Viktor Kallejja li juqrib l-establishment nazzjonalista ħeġġeġ lil poplu biex jinżel fit-toroq u joħloq kaos fil-pajjiż bi protesti vjolenti kontra l-amministrazzjoni mexxija mill-Prim Ministru Robert Abela. Għal dan huwa ġab l-eżempju ta' Franza fejn skontu il-poplu ma jiddardarx ikisser dak kollu li jiġi għal idejh, jaħraq il-karozzi fit-toroq u jwaqqaf barrikati biex iħarbat il-ħajja ta' kuljum anke jekk dan jagħmlu mal-inqas ħiel ta' xi problema. Minkejja li pajjiżna qed jirreġistra l-aħjar riżultati fl-Unjoni Ewropea f'diversi setturi, mhux l-inqas fejn jidħol it-tkabbir ekonomiku u l-opportunitajiet ta' xogħol, Kallejja uża l-istess retorika distruttiva tal-establishment nazzjonalista. Dan fl-istess jum li pajjiżna ospita l-laqgħa għolja tal-Med9 bil-preżenza ta' dinjitarji bħal President Franċiż Emmanuel Macron, il-Prim Ministru Taljan Giorgia Meloni, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. Kallejja insista li f'Malta l-protesti jsiru meta nkunu wasalna fl-aħħar, meta nkunu biss mejtin bil-ġuħ. Fl-istess nifs huwa refera għal serje ta' protesti instigati mill-oppożizzjoni nazzjonalista jew il-friaj tal-establishment li spiċċaw ma ttiraw l-ebda interess mill-poplu jew inkella l-interess kien wieħed insinifikanti. Fi kliemu l-oppożizzjoni nazzjonalista hija mwerwra f'dik li sejjaħ bużieqa ta' inadekwatezza waqt li wkoll attakka tmexxija ta' Bernard Grech li mhux qed jirnexxielha tikkonvinċi u jfalluta kompletament fejn jidħlu l-ideat. Waqt li jagħlaq il-fema tiegħu jewden li l-poplu mhux jiċċaqlaq, ħeġġeġ lil masses biex jinżlu fit-toroq f'assalt kontra it-tmexxija tal-pajjiż.